213 persuna jew koppji saru sidin ta' djarhom hekk kif gawdew mill-iskema tal-Home Deposit f'dawn l-aħħar 15-il xahar kemm ilha li tnediet din l-iskema. Permezz ta' din l-iskema, il-Gvern qed jgħin lil dawk li għandhom bejn 21 u 39 sena biex iħallsu d-depożitu meħtieġ ta' 10% fuq l-iffirmar tal-konvenju. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Rodrigue Galdès qal li b'kollox kien hemm 323 applikazzjoni b'87% ġew aċċettati mill-Awtorità tad-Djar. Intqal kif 63% tal-applikanti huma taħt 30 sena. Bekk l-10% jingħata self li ovvjament li mhux ħajkoprih kollu l-Gvern f'25 sena u addirittura l-persuna li tkun ħadet dak is-self jekk din tħallas f'inqas minn 25 sena ntuha skont minn dak l-ammont biex bekk ikun qed jingħata l-imbuttatura l-persuna ħalli jixtri proprjetà tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey qal li l-applikazzjoni li tkun ipproċessata tgħaddi fi żmien ġimgħa. U proprju l-awtorità meta rat li kellna iktar minn 300 applikant, ridna naraw illi nkunu spediti kemm jista' jkun. Inutli toħroġ skema jekk ma tkunx effiċjenti fil-proċessar tagħha. U proprju hawnhekk illum sodisfazzjon ngħidu li minn meta persuna jdaħħal l-applikazzjoni f'ġimgħa waħda jingħata jekk l-informazzjoni jekk għandux ikompli jipproċessa jew le. Mackey spjega kif il-medja tal-proprjetà li nxtrat hija ta' kważi 160,000 euro. L-aktar proprjetajiet li nxtraw fihom dawn il-lokalitajiet huma l-Fgura, San Pawl il-Baħar u Birkirkara.